Jew biex iġġieddu jew inkella tissieħbu għall-ewwel darba għaliex le. U miegħi minn dawk l-awguri għandi mistieden ieħor. Din id-darba ħanaddu għall-mużika. Konna mill-edukazzjoni, u mbagħad għaddejna għas-sigurtà tagħna u x'vera permezz għall-pulizija, u issa ħanaddu għall-entertainment, għall-kant, għall-pjanu, għad-drums, miegħi għandi il-ġejo. Insellem lilek li għandinu t-spettaturi kollha ta' One, semmejt li d-drums, nixtieq Id-drums. Nixtieq għadu żmien li għad nindoq id-drums. Għaliex ma dekx? Kont għamilt żmien tiegħi l-lum ġurnata affokat iktar fuq kantu u pjanu. Sewwa. Ġifieri. Anke vocal coaching u ġifieri. Iva, vocal coaching ukoll, ġifieri nallem il-nida l-aħħar 16-il sena. Ġifieri meta tħares lura tgħid kif inhu għaddej iż-żmien. Ġejo, il-karriera mużikali tiegħek tmur lura meta inti kellek biss 3 snin. 3 snin. Ġifiera. X'kienet l-ewwel silta li kantajt? Hemmhekk dak iż-żmien meta kont għadni ta' dik l-età, hemmhekk il-mami kienu ħarġu l-album Festa fej pratikament kelli żewġ kanzunetti ġodda jiena dak iż-żmien kienu Hu paċenzja ma nerġax. Dan l-album. U ma rridx, iva. Ta' 3 snin. Ta' 3 snin iva. U mbagħad peress li dak iż-żmien il-kanzunetta mhux jien mamma u seha l-pipi kienu għadhom invoga. Żgur. Oriġinarjament kien ħareġhom hija. Melvin, mhux vera. Fatti mhux jien mamma. Ma kien hawn ħadd li qatt ma sema kulħadd ikanthom kien dawk il-kanzunetti. Vera, tal-widna ħelwin, dik il-vuċi grazzjuża, ġvera. Allura l-mamma u l-papa ħassew għallu ma tipo ħanerġaw namlhom u għaddew għandi. Għaddew għandi. Ismet issemmi l-mama u l-papa għal min ma jafx ġejo huwa wilt familja mużikali missierek huwa George De Bono ġvera li kien surmat tal-banda tal-Forzi Armati u l-mama tiegħek Marjella Paċejaxa għax aħna kun jom ġbubita u ġvera magħrufa. Min jaf kemm il-festival kantajt li kienu jorganizzaw fi żmien live bil-banda live. U kienu festivals vera sbieħ, ġifieri niftakarni ċkejkna jiena, kienu jtuna ħafna, kif naqbad ngħid, esperjenza, għax inti li tkanta ma' live ma tantx. Huwa differenti mill-playback. Ħafna ġurnata il-fatt li pereżempju naf għandek anke lina l-artisti pereżempju għandek mużika għandek Anja tal-Poplu. Warajna u ftit għaw filmat minn tiegħek da mill-aħħar. Dak huwa kompetizzjoni tal-Malta Eurovision. Dimirer. Kemm oġbitni. Napprezza. U l-vuċi tiegħek vera spikkat, ħa nisimgħu silta minnha. Never felt you stronger or more alone. You're alive beyond the other side from now. No more sorrow or tears. We can both face our fears. You and me somehow. And I see you when the lights go down. I can see you in the mirror so clearly now. Ġobni wis għandu dak il-unf u l-vuċi tiegħek vera naħseb minn kitibilek. Silta kien jafek tajjeb u ħareġlek il-punto forte naħseb tiegħek. Ekku, kanzunetta kompożizzjoni ta' Daniela Moretti u lirika ta' Nail Mooney u Natasha Turner. Natasha Turner, ekku, nselmula minnaw il-Natasha. Għandha kitbit sbieħ ħafna anka kodba tfal apparti poeżiji u hekk brava ħafna. U kienet esperjenza kelma waħda tal-ġen. Tal-ġen, ġvera. Il-fat li qiegħed fuq il-palk tal-MFCC. Dik l-udjenza qudiem. L-udjenza. Is-sensazzjoni, u ġvera, hija unika. Kif konnet ngħidu ovvjament, meta jkollok l-orkestra live, mbagħad hija storja mod ieħor. Isma' ġejo, ejja nibdew ftit imorru lura għall-bidu tiegħek tal-kant. L-istudju tiegħek fil-vuċi, anka fis-songwriting u ġvera tħarrixtu wkoll. Jiena kelli l-opportunità ta' 18 nitla nistudja l-Ingilterra fej
Emmek kont qed nistudja ġewwa l-Institute of Contemporary Music Performance, emmek fil-verità emmek kien l-opportunità li għalkemm jiena kont qed nispeċifika fil-kant per se, kemm teknika kif ukoll dik performattiva. U mbagħad tħallna aktar fuq l-element ta' kitba ta' kanzunetti, arranġamenti minn pereżempju m'għandux pereżempju bażi ta' pjanu jgħinuk biex tibni bażi ta' pjanu. Rid ikollok idea biex intu tkun tista' taqra l-mużika. Sempliċement tibda minn x'imkien li inti tkun taf bewgħet uħar x'inti tagħmel. Jiġifieri minn beda mill-bidu ma marx għal graded pjanu, però at least għandu bażi. Anka l-fatt li qsamt l-esperjenzi tiegħek ma' oħrajn, rajt l-esperjenzi tal-oħrajn ukoll hija ta' tagħlim fiha nnifisha apparti dik is-sena li inti għamilt biex titħarreġ. Tajjeb, kellek numru ta' festivals internazzjonali wkoll vera. Ġejna u l-lejla ħansemmi ftit minnhom imma mbagħad tidħol il-lejla għandek ieħor. Il-lejla ħanitlaq ieħor. Fejn sejjer Sabi? Il-lejla ħanitlaq naqra sa' Istanbul għandi 4 ijiem hemmhekk. Proset, kompetizzjoni ġifieri Iva l-Performance Fest, ħankun qed nikkompeti b'4 kanzunetti. Nawgurawlek u nixtiequlek għat-tim aħna kollu tajjeb fi semitin kollu ta' kumplimenti li tkun esperjenza sabiħ oħra u li tmur tajjeb bħal ħafna mill-kompetizzjoni li ħadsem fihom hawn insemmi għandek Tenerife, ta' Modena, daw kollha rbaħt fihom ġejt it-tieni Grand Prix l-aqwa vuċi, Moldovar ġejt irbaħt l-aqwa vuċi, Bologna, Tenerife, il-lista hija. Sirt ninsa minni għax tant għomilt perjodu tant kont niġri. Ġifieri speċjalment il-mami dejjem tiġri miegħi u hekk. Papa kien jieħu mbagħad ħsib l-aspett tad-dar mbagħad. Mhux hekk. Ġejjo qabel tkompli, għandna filmat ieħor warajna għaddej. Nisimgħu silta minnu għajdli daqsxejn u mbagħad inkomplu fuq di tal-pajjiżi però tajjeb. Tajjeb. Please don't make me wait again. When will you say yes to me? When will you say yes to me? Tell me quando. Tell me quando. You mean happiness to me. You mean happiness to me. Oh, my love, please tell me when. Every moment's a day. Every moment's a day. Every day seems. Quando, kemm dwet sabiħ? Dik hija l-verżjoni ta' Michael Bublé ma' Nelly Furtado. Ma hawnhekk qed naraw il-Ġejo De Bono. Flimkien ma' Francesca dak ħloqna l-kunċett ta' Francesca N.Ġeo. Jienu Francesca dil-aħħar sena li fil-verità sirna ħbieb u kellna l-opportunità konna flimkien fil-Multi Eurovision, ġifieri l-lum ġurnata naħdmu wkoll flimkien bing li aħna kantanti mal-Big Band Awċija The Capitals. U allokajna naqra ħin, bdejna naħdmu naqra flimkien anke l-istudio u hekk. U bdejna naħdmu fuq naqra materjal. U għandkom il-vuċijiet jaqblu ħafna flimkien. Ħafna, prosi. Naħdmu sew ħafna. Ħanerġa' mmur lura ftit tal-pajjiżi li konna tinsemmu qabel. Xi pajjiż partikolari li tajt pajjiż għax ġara dan il-festival jew ġra din li tibqa' tiftakarek li tajt di nibqa' hekk tassew inġorra miha jew qed naraw ritratt. Dak ir-ritratt kombinazzjoni huwa kantamana fejn għadni kemm x'ismu da. The Capitals. Hawnhekk l-ewwel darba li kantajt mal-Big Band The Capitals ekku. Formazzjoni sabiħa. U ġejt fit-tieni post hawnhekk. Proset. Kienet esperjenza sabiħa. Il-live dejjem sabiħu. Il-live dejjem inkun aċċana li. Vera sabiħ. Hawnhekk ġew. Hawnhekk dan huwa fil-kwarti tal-finali tal-Multi Eurovision, ġifieri hawnhekk konna għadna l-qas wasalna sa. Konna għadna. Ekku, tidu tintażlu. Konna għadna bl-awdjenza hawnhekk. Iva. U minni kanta ġol MFCC hawnhekk il-grupp
fuq qudiem hemm iż-żaffina u mbagħad hemm il-backing vocals ta' Kurt u Rochelle. Ġifieri kellna Dan it-tim ta' The Mirror da. Tim ta' The Mirror, kellna tim ħelu. Ħadna pjaċir kienet esperjenza tal-ġeneri. M'għandix dubju. Li mbagħad kif konna qed ngħidlu meta mbagħad ikollok l-udjenza miegħek tal-akwa. Wisqu. Għax meta ma jkollok il-ħadd kif kont qed tgħid inti kontu fis-semifinali u tkun vojt. Cold, il-kelma hija cold bl-Ingliż, vera kiesħaħ ikun, ma m'għandekx rispons, m'hemmx emozzjonijiet min-naħa tal-udjenza. Ġejja mid-dinja ta' drama, so ħatifhimni. Jiena nqis li tissemmi drama u għandna xi ħaġa ta' drama wkoll ara. Dak kien id-dram il-fidi li sar dis-sena Milux naħseb u dak kien. L-Lulju li għadda. Ekku. Fej kont qed ninterpreta l-karattru ta' Fulvio. Xerqitlek ta' waqt id-dram ta' Sebastian. Xerqitlek, prosit. Kidba ta' Sean Formosa. Ta' Sean, nsellmulu minn hawn Sean, bravu ħafna wkoll. Hawnhekk kombinazzjoni hawnhekk konna qegħdin inkantaw waqt stage, konna qed inkantaw inħobbok ta' li hija meħuda mill-musical Ġensna jiena flimkien ma' Maraja. Xi ġmiel. U da ritratt ta' żiltu wkoll b'tislima lill-mibkieri minn Mahuni. Li ħallina l-ġimgħa tal-ġranet ilu. Ekku. Prosit. Għawna niktar dik Maraja. Reat Soppardi u Matilde Balzan. Matilde Balzan u Maraja. Ek-studenta tal-iskola tagħna ħażebbuċ Maraja nsellmilha minnaw tfajla simpatiċissima u bravissima. Rajta fil-musical. Brava, ħdimna l-ewwel darba flimkien. Ormi Van Grek ma mekkum Malta Fireworks Festival, ma l-istess ma The Capitals. Ġejo, dak il-pajjiż għadek ma semmejtulix li l-aktar baqa f'qalbek. Ħanajdlek pajjiż li mort u reċentament irbaħt competition oħra hemmhekk kien Tenerife. Tenerife mu Universal mor darbtej l-ewwel sena li mort kont qed niġi mill-Ingilterra. Ġifieri l-kompetizzjoni nnifisha l-mod kif tkun organizzata u kif tkun trattati. U l-pajjiż in ġeneral pajjiż Mediterranju bħalna. Ġifieri fil-Canary Islands, ġifieri tal-ġen. Niftakar hemmhekk meta tlajt l-ewwel darba kont tlajt Bedream for Two. Kienet kanzunetta li kienet roller coasters ħada meta nkidbet għal min kienet nkidbet u mbagħad ħatta jiena ħadnija ma ħatta u konna interpretajnija jiena u kantant oħra u mbagħad ngħidlek. Sitwazzjoni drammatika kienet. Però mbagħad meta tlajt għall-ewwel darba Tenerife, tlajt fis-sena li Morena kienet marret għal-Multi Eurovision. Ovvjament Morena huwa sen Spanjol allura hemmhekk Spanja kulħadd Morena tiela Morena nieżla. Allura Morena Malta tieħu Grand Prix jiena niġi tieni post. Kienet esperjenza ma nista' onestament. Suċċess għalikom u għal-isem Malta. U tlajt mbagħad tlajt f'tista' snin wara u reċentament għadni kemm ukoll ħadd irbaħt The Mirror stess f'kompetizzjoni Tenerife stess. Parteċipajt bija aktar. Tenerife stess. Reċentament, ġifieri bat l-istess performance tal-Eurovision u xajdulu. For the Freedom of Love. From the Freedom of Love hija single li ħriġna s-sajf li għadda. X'imkien li s-sajf. Meta tajt ħriġna inti u? Jiena flimkien ma' DJ Toby. DJ Toby, okej. Ekku. Nisimgħuha fil-background ukoll. Xaġa naqra adattata s-sajf. Ekku. Kanzunetta. Helwa ħafna. Għal-futur qarib apart il-lejla, dak li qreb futur. Tajjeb li nerġa' minn qalbi nawguralek għalih. Bħalissa Turkija qed nistgħu wkoll anki ċertu riżultati ta' ċertu affarijiet imma bħalissa xejdulu, ovvjament għadhom naqra qegħdin fil-pipeline imma qegħdin fil-viċin. Jekk Alla jrid fil-25 ta' Awwissu ħankun qed nipparteċipa wkoll f'kunċerts li huwa Beatles tribute immexxi mill-Mr. Mas Joe Brown li ħajkun fil-teatru Pjazza Teatru Rjal ħankunu jiena Tiziana. Jiena ħankun qed inkanta. Le, tagħmel bħala siltiet, mhux tagħmel il-balen. ċaffarijiet daw, ġejogi. Noħorġu. Lena xajn, mela, padu xa, padu tur. Eħlem, tista' tgħidilna hekk xi bħala kanzunetti mhux ħaniżvela daqsant, però nista' nserraħ ras
il-telespettaturi Sbieħ, kollha wisq li tal-Beatles. il-kanzunetti l-standards tal-Beatles ħajkunu kollha hemmhekk. Ġifieri apparti minn hekk li jiena li Tajjeb, qed unħeġġu ikolli mela nitgħallem teles- kanzunetti ġodda li m'għandix fir-repertorju. Żgur, żgur. Ġifieri. Waħda mill-aktar li fija kliem partikolari kienet Come Together. Kont għamilta duett ma' Fabrizio Faniello niftakar. Kien fija barax ta' kliem ma ftakarnihom. Nawguralek ġejo Grazzi li għantin. għall-attivitajiet kollha li għandek, mod speċjali l-lejla tajjeb. Prezza mezz. U nawguralek titjira tajba. U grazzi ħafna u sellili ħafna għal-ġenituri tijak. Tajjeb, Min għalli, Mariella u nsellik. George. Nsellik. Tajjeb, eżis telespettaturi minna u ħana du għal-ftit momenti ta' riklami ibqaw maħna.